Zhao Zhangkang inżamm arrestat fuq akkużi ta' abbużi sesswali fuq tifel f'ħanut fil-Mosta. L-ispetturi Godwin Sherry u Dorien Tabone flimkien ma' Dr. Cynthia Tomassuolo mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali resqu lir-raġel ta' 55 sena quddiem il-qorti hekk kif ġie spjegat l-avvanzi sesswali seħħew fuq tifel Malti ta' 9 snin. Akkużi oħrajn involvew il-korruzzjoni ta' minuri li darab ħafif lit-tifel li żammu kontra l-volontà tiegħu u li kkawżalu biża' fost l-oħrajn. L-ispettur Sherry spjega l-ħamis wara nofsinhar fl-Asta tal-Mosta daħal rapport minn mara fil-ħanut fejn seħħ il-każ hekk kif ġie allegat li persuna mess il-parti privata tat-tifel tagħha. Filwaqt li fuq il-post l-ispettur spjega li semma l-istess verżjoni mingħand it-tifel filmati minn kameras tas-sigurtà konfermaw dan. Hekk kif saret talba ħelsien mill-arrest din ġiet miċħuda mill-qorti hekk kif hemm xhieda li jridu jixhdu u fid-dawl l-imputat ma kooperax mal-pulizija biex jistabbilixxu r-rabtiet tiegħu ma' pajjiżna fost oħrajn. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Evangalja ta' 48 sena mill-Belt intbagħat 30 xahar ħabs wara li ammetta li seraq minn 6 vetturi differenti f'perjodu ta' ġimagħtejn u ġie mixli b'14 l-akkuża differenti fosthom serq aggravat u li kien riċediv mill-ispetturi Gabriel Mikallef u Daryl Borġ. L-istanzi ta' serq seħħew bejn 23 ta' Lulju u l-5 ta' Awwissu minn karozzi ppakkjati fil-Belt u l-Furjana. L-ispettur Borġ spjega li l-pulizija investigat numru kbir ta' rapporti ta' serq minn karozzi fil-Belt ftit wara l-imputat ġie identifikat minn kameras tas-sigurtà b'riżultat li l-imputat ġie arrestat wara li nħareġ mandat ta' arrest fir-residenza ta' Galjan stabu numru ta' affarijiet li ġew irrappurtati nieqsa. Filwaqt li nnota l-ammissjoni bikrija tal-imputat u l-fatt li kienet isegwi programm relatat mal-vizzju ta' droga, il-Maġistrat Kevan Azzopardi sostna wkoll il-qorti ma tistax tinjora l-fedina penali tal-imputat u l-opportunitajiet preċedenti li ngħata biex jirriforma ruħu. Bekk u ntbagħat 2 u 6 xhur ħabs filwaqt li tpoġġa wkoll fuq ordni ta' trattament li tkopri l-istess perjodu. Pierre Walton ta' 53 sena mill-Gżira ġie mmultat filwaqt li ngħata sentenza ta' probation wara li fost oħrajn ammetta li jeddet biskiken lil ħaddiema ta' ristorant li kien jaħdem fih. L-imputat ressaq quddiem il-Maġistrat Kevin Azzopardi 2 filgħodu brabta mal-każ li seħħ is-Sibt 5 ta' Awwissu. Fil-qorti ġie spjegat li l-imputat kien tkeċċa minn xogħlu wara li kien jiġi għax-xogħol xurban. Kien hawn li mar lura d-daru ħamija u żewġ tiskiken tal-ħobs. Fil-fatt ġie spjegat kif lil oħtu l-imputat qalilha li se joqtol lil ta' fuqu. Kien hemm li hu mifhum li l-oħt l-imputat mal-ewwel ċemplet lill-pulizija b'riżultat li arrestaw lil Walton fuq il-post. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Jonathan Rensley xliet lil Walton li kkawża biża' lill-impjegati tar-ristorant li żamm fuq skiken mingħajr permess tal-pulizija li kiser il-paċi pubblika li kien xurban f'post pubbliku li insulenta u għeddet. Minkejja li ngħata ċans jirtira l-ammissjoni tiegħu l-imputat ikkonferma li hu ħati għall-akkużi miġuba kontrih. Fis-sentenza tagħha l-qorti ħadet in konsiderazzjoni l-ammissjoni bikrija tal-imputat u l-fedina penali nadifa tiegħu u ġie mmultat 200 euro u tpoġġa fuq ordni ta' probation għal 3 snin. Inħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-impjegati u diretturi tal-istabbiliment.